Tibda Marja. Hawnhekk għandna il-borma bil-ilma Banju Marija, u mbagħad għamilna l-oħra ġufija minna l-ilma baħar, kif pinet, ilma. Għandna kollox fuq il-kanur, ġek qabel kien ikun il-kanur. Issa ħan nitfgħu l-ħalib. Ejja nitfgħu l-ħalib. Li hu l-aħjar ħalib, Marija għall-irkotta, tal-baqra, tal-naċ tal-mos kun daċċa waħda mill-wieħ, mhux kunna qabel rieħa. Imma dal-kutta ma xejn ma jiġdemx, ma jagħmilx flok. U kien hawn min kien ħalla dil-ħalib u kol ħatejt. U ta' kun żgħira kont naħseb li dal-baqra kbira. U nistiedi li jgħidu jaħfef ħalib. Eħfef minn tal-moza ġifieri naħseb tal-baqra. U għand ikun qabel kien ikun hawn ħalib jgħidu tal-merħla biex jagħmel il-merħla ġifieri ikun imħallat. Għax ikun hemm ħafna. Imħallat flimkien. Għandek xi biċċot oħra issa barra l-kalderun u l-kenur, irridu nħawdu xejn. Il-forma ġieli kienet tkun tistakara tal-fuħħar inti Marija. La kien il-turi mħasa. Il-banjota. Il-banjawa kull sena kunna. Ġebbu s-sġu. Xaħġa biex n-imbrejn. Kien ikun għazra. Il-banjawa l-marsa. Inħasa tar-ram u jibba mjawa bl-istanna sebi il-marsa. Tibbanija kull sena. Mara, u għek naqbdek minnaj il-grupa naqra jittom l-ektivazzjoni. Jitfikta? Kien jiġi d-dor, għanna ma jidejx ġiġeri. U inħasa kien ikolla ċertu daqs, ġifieri kontu tajtu. Għamana l-ikbar waħda kienet, għanna żar u għan, kienna tasa waħda tasa 20, waħda tasa 40, waħda tasa 10. 10 xiex, 10 gradi. Veru li l-ilma baħar kienu jgħidu rridu kommenta ta' kenar, stess. L-ilma baħar rridu kommenta ta' kenar, ma jkunx għaddi, kienu jgħidu. Musumma da jumejn, għax fis-sajf kibit il-malajta. Bix-xitwa da jumejn, 13 nofs. Mux kollu għawam, kollu għawam. Kollu jissana. Mux diħi. Mux diħi, mux tarfa. L-imħasa tar-rumba. Ħalti kvieni. Kullu ħajja. Kutfa kullu s-sajja. Ħalti kvieni, ta' Mux jgħid il-ħasa tar-ram. Issa ħan nitfaw t-qajn. Jemma nitħol. Sewa, it-triq il-ħasa. Nitfa. Se narblu għabelna. Narblu t-qajn. U dik li għandek fidek jgħid għandha xi isem dik Il-ħarrika. il-ħarrika. U kienet magħmula mill-ġummar, u xejn, il-ġummar. U l-ġummar u l-istess materjali li jagħmlu l-qwiel għaddej ukoll. Nħawad li kienna. Nħarkom il-ħalib biex jinħallu xkoll ma jħaxu għodu.
għarxej xej Marija, ġifieri aħna tfajna kemm tfajna tqiegħ? Kwart ma kemm ħalib? Ma tlibtux il-kartoċ. Ma tlibtux il-kartoċ, ħalib tfajna kwart tqiegħ. U ħarriknieh bil-ħarriġa. ħarriknieh bil-ħarriġa biex jenħal tajjeb. Marija għandha xeħta. Issa da xogħol ma kien isir meta fi wara nofsinhar fil-għaxija biex ma tlesti ikun tlestat dik għandna waħda daqs dik, waħda kbira. U kont għamilna u kanna hekk fin-nofs u nagħmel hekk, istiġab baħar. U sa filgħodu. Sa kemm jiġi xi ħadd minnu ma nibda ngħajjed, nibda ngħajjed. Għal biex jiġi ħawad li waħda minnu biex ngħajjed. Imma ma fix xogħol ikun lesta filgħodu toħroġ. Filgħodu les kollox postu. Kalla ma għastara najdurla joktor, dun estara nħar. Ma lissa jena għadduħ minn għawe. Xkelkom joktor Mari? Ma għastara najdurla. Kienet najda, bizzannuna mela saqajja l-għawa. Fejn għamlu għalet nistaw Ja, għalet. ġiba, għajja. Ja, jistazon li dak. Għaj, għalli jgħalli. Għajja. Ġaħra. Mħallietu tajjib, jina staċċa mħallien għalli. Ilma baħar, ħalib u tħejb s'issa. Unħawdu kollox bil-ħarriga. L-inħarsa da kienet toħod fuq kanur, u x'Marija, il-kanur kien biċċurnija. biċċurnija u qabduh bil-ħatab tal-ħarru. Għajnek, ħarruġ għajnek, tad-daħħol. Unbat meta ma tiġbiex biċċurnija, għalix ikun ir-rejħ jitfal isfel. Bokka li ħadida biċċurnija tajlu da bamper, s-sebżek biex taforsi Til-qara tagħna. biex taforsi ma tintibex. U l-kwiener, il-kanur kien ikun ikbar minn tas-soltu, ma nix ngħidu, mhux li l-istajja ġifieri jew Kienu daqsek kienu jitlu. tal-ġebel ukoll. Tal-ġebel, mela, ek fuq kan biex madumet, u illa asma l-ħajt ma kan jarani veri, l-art. Il-kanur mamul mill-ġebla tar-radbas, jgħidu. Bil-ġebel ġajja. Rabbaqa xi bil-ġebel, bil-ġebel, għax kalla tal-martin l-għor, dan il-ħabbarna mal-kenu. U kollox xogħol il-Malti. L-lum mala, u l-lum bil-dona, Ballu Marija. Balli Marija. ħadma jidħu baċej, u l-aħmeġ, għabil daħħon, il-ħadda pondu xila tkun jgħad barra jixxarrab. Tiftakar x'għandu kien meta twilet inti Marija? 1900 meta twilet? 1923. 23 hekk. U twilet id-dur, naħseb jien ummok ma mmetx bħalma jagħmlu l-lew biex jixtrutek. Marret l-istrutur, x'għed id-dur, walidek ummok? Kif biex Walidek id-dur. id-dor kienu x-istor. Bil-majistra ġifieri, ħaġa. Ok, dori. Għax il-ħaqtu mien, jaħseb orbi. Jiena ummi id-dur walidetni wkoll. Il-dona, u jien ummi 4 snin ħalli, ta' ġiveri, jiena 4 snin ummi miti. Għalla bejbi ummi. Tisma' xi storja fuq xi
fuq meta twilet inti għal jgħidu xi storja pereżempju jiena meta twilet jien ummi tant tħut mill-majjistra kienet meta kellha lil-nofsi. Ġieli ma biex pellet lili, weltitni ma ħilha ma welet il-ħed. U meta samaw nibki talat nanti, għawa xerra, u mummi ġifiex kienet għat maħħer, u kif froti kont ikħelek għax kien ħafna ksieħ marzu. Għadina madonna dok xini u kambu kreħ. Ma dejjem kun hemm xi storja hekk, ma pereżempju il-missier muriex tal-majjistra. Jgħid li meta kont kien dan ġuletina daqs kampara, għal li xorru plodju minn flok il-whisky. Għalix ma marriċu mill-istar, il-verex kienet għalena li biex mur l-istar, u ma marriċu xork li ma kena tabibu xejn, feraħ, u għal ma marriċu mill-istar borru biex għal l-lodi, biex għaxħorru bħafna ta' u għal siex bok għal għazibħa, għax kifu kien il-lod. Jgħid, għax ma kena s-sibxi kien ħarref għalej, għalix, għondi kien istiġan, ma tiflax kalla lejli, u mbagħad kalla l-oħti, u mbagħad wara oħti kalla tifel u mejtit. U qed ngħidu fuq ħalaxa għene, x'kif hemmhekk twilet u trabbejt inti ħalaxa. Ħalaxa, naħseb kien hemm ħafna jagħmlu l-kutta wkoll. Woli, kulħadd. Missieri kien l-antik. Kulħadd ġiġi għajdu kif jagħmilha. Mbagħad tħuti, kellna tlieta bl-kutta aħna ħuti. Jiena twilet u trabbejt iż-żejtew u niftakar kull filgħodu. Iż-żejtew kemm kien hemm taċċejn taċċejn. Imma xi darbtaj fil-ġimgħa kienu jiġu żewġ titfur żgħar minn ħalaxa qed ngħidhomni bil-ġurru xi karetti u żgħar kienu kollhom għadu tal-konserve mill-wijek biex jagħmel. Aħna konna nagħmlu waħda l-għandien. Imma missieri kien iżum waħda ġelbanina. Għaliex hekk jinsija jieħu dik. Tal-konserva. Kienet tkun maqtuwa mhix politta, maqtuwa bil-minxorek u kien jagħmel bija. Konna l-għara li jħol bil-ġeja li biex intom ma għamiltuhiex. U konna nagħmlu għand il-nander kien jagħmilna biċċamatnek u jagħmilna politta insomma. Irridu kollok miżin, sewa wkoll tiżen u tbieħ. Il-miżin minbiegħu. Kuntu tmorru bil-bibek fit-toroq tajtu. Tajja tkun l-arbutta. Għax ma kunx inħabbat l-Italja jien, ma kunx immur inħabbat. Tiftakar l-għajta li kontajja tiegħu kun qed għarravjur, kontajja? Kontajja għarravjur. Darba missieri kien qed jgħid għarravjur. Bad kien hemm Ingliża u għamlet kien ħadd tagħmilha għalih jew għamlet m'għandux għaliex ħassbet li qed jgħidilha I love you. U missieri bir-ravjur ta' sliema kien. Ma tantx kien jgħid bis-saħħa missieri għarravju, biss kien jgħid. U aħna konna ngħidu bis-saħħa u kien jgħidir, konnu qed jgħidli quddiem il-knisja toqgħod tgħajjat. U noqgħod ngħidu sejna fejn jgħidli le, jgħidli ma kunx tob. Kien jibgħid tas-sliema missiera kat? Ejju, tas-sliema konna nidħlu kien ikun ksieħ u selġ, xellu siż-żiemel fuqna. Kontu toħorġu biz-żiema u karettew u xejn? Żiemel bil-karettew, il-ħaxxa ta' filgħodu konna nkunu niġu biex il-fitriq. Biex tasal minn ħalaxa għal tas-sliema? Għax kien jgħidu il-passetti wkoll jew. U min jixtri l-għakutta bixtri għakmini biex jisajja, biex għakta bis-sinur kollu burma fuq il-nur. U meta kien ikun soq ħażin, kuntu l-10 kuntu għadika tiddur bl-għakutta. U meta kien soq tajib taħt fit-8 kull lest. Ma jiġix xewt u hekk. Għaliex mux lej burbla u l-ibliet ta' dinneħek u d-dmur, lej burbla xedarba mot li għadar taj. Kien ikun hemm torġa biex toqgħod tibqa' kien hemm in-nies biex dawn. Għallu taslima ħjur. Taslima kien jidħol missieri u mbagħad dl-aħħar ma tantx kien jora għax bidu jagħmlu l-katanetta jagħmlu biex jaraw tagħmlu l-katanetta jaqsmu l-fobija. U kien jieħodna nsuqlu aħna. Għajjena uħti, kunna nidħlu miegħu għand tal-bassetti jew. Issa li kollok tajta li kienu jixtru l-kutta mid-djur, l-nisa ta' djur ġifieri. Għal-ravjol, l-kutta jużaw jew anke suppa tal-għalma. Ma kollox xiex. Ravjol, tajta għal-ravjol, ma kollox jagħmluha. Is-suppa tal-għalma. Is-suppa tal-għalma ġibejni
kien ikollna kull ġbejna daqshekk taħt il-karattu ngħidulu tal-milħ, tal-motivi tal-milħ, kien inkunu nagħmel ħin. Kunna nerfawhom bil-kaċċa, daqqiet kien hawn reġi konna ruħi daħħaliddu, kont ngħid aħna l-għamilja kien duk iż-żmien, kien nexxiekom kaċċa li nkun imtaqqab tal-għanamellek jew mhux. Mis-seriki jarfaw bejh. Ejdu roġi li kollu xar fil-dejh, id-daħħal id-dej kemm. Kuntu kien kien għamil tal-ħaxix id-daħħal id-dowek. Illum ma qasu bħal-dori, għaż-dori u kullu nagħmlu hekk, għax mhux għax aħna dan. Kollix kont nagħmlu waqt dej mis-serija ġbajna ħalli wara naslux kollux. Mari. U li kont nagħmlu sew. Veru li tal-pestizzi kien jikollhom xi jirkotta mhux tas-soltu għaw kienu jridu b'ċertu mod u xi martu tkun iktar xutta jew. Għaxek toħodha toħodha tas-sejl, ċe? Ma tantx ikun irida tal-pastizzi. Iktar ħaġa xi ħwienet kajħar qormi kunu mmorru xi ħwienet biex dona. Tas-sejl ġifieri għandi tkun. Kien ma tbeħħix toħodha il-kobstop. U tas-sejl il-pastizzi tibqa' trilhom. U għal tal-ħellu kunna nagħmlu l-narkotta jibsa, apposta, xutta. Għal tal-pastizzi, tal-ħellu. Tamlu xutta x'titfa' tal-ħej, għadu għahna fil-taħlita. La, tħallija xi naqba n-nor iżjed. Tħallija naqba n-nor iżjed. Issa li kunna qed nagħmlu l-ġubon, sewa ngħidu li l-taħlita issir baqta tuqbad. Sewa il-tnejn bess. Ma din tagħmel issir baqta meta tagħmel il-ġbejniet biex meta ssejl il-ġbejna taqgħod aħna ngħidu għajax għaqdet il-baqta. Ngħidu hekk. U duk li ma jaqgħedx l-ilma jgħidu x-xurrox. Ngħidu x-xurrox. Ejja. L-ilma xurrox, duk li għaqgħed jgħidu l-baqta. U inti titfa' il-baqta fil-qwielet, fil-qwolet, ħallihom joqtlu x-xurrox. Illum kulla għamlu b'tib tal-ħalik tal-bejnet. Ma jina għalaka nżom naġa ta' għax ma kuxenet nikol minna għalja għet nikol ġbajna. Issa, inti għafi li la kont tassir minn kull ħalib għaw tal-baqta. Kull ħalib, issa. Ma l-ġbajniet. L-ġbajniet tal-naċ biex billi għamlu b'tib tal-ħalib għal-kullu dajbin ta'. U tal-naċ għet kifalum tal-mossi tijem ta'. Tijem, pero tal-għazmin ma jtammu xejn. Ma jtammu xejn, jistallu. Għax biex faħadna. Jgħidu anki mill-ħalib tal-baqra, ma ġili għamlu xi ġbejn kol. Jgħamlu anka jgħamlu minn tal-fiskewna, tal-kartuna, u minn kartuna xeklaqqa. Ġbejnet. Ma għawnek issa fl-urkutta ma najdux ukoll li joħroġ ix-xurrox u l-baqta jew dik li jaqgħet dik li se jaqgħet issa, dik x'issa jaqgħet kutta jew. Don, għal-kutta s-sarrut. Ma l-ilma xorta jgħidu xurrox, l-ilma li jibqa'. Xurrox. U duk jintrimex xurrox jew tibda. Konna nagħmlu, konna nagħmlu l-klerġi li ntuhom. Duk barra l-multa ix-xurrox ġiri jużaw biex jħassu wiċċhom bih n-nisa. Barra minn multa. Għawnek multa għawnek xorbu biex jgħamlu kolli. Duri ma kien Tu daħelli kontajt, ta' ma jintrina xejn, għalina s-tuħ il-bejja. Kien jisqaw xeħnili. Mux jisqaw nazlu l-affarijiet ġebek, kullu s-ismi da jisajlu jkollu l-bolsi xitama, jgħu li ħajgħu xie. Bejkun ġumerdu minn dej. Ebbel jgħidu per eżempju li Kleopatra waħda sultuna tal-Eġittu kienet tieħu l-balju mill-ħalib ta' tmura. Ma tieħu l-balju bix-xurrox, kont tajjeb ukoll. Tajjeb xurrox. Qed mari, it-tubrom. Iż-żom kif kull ħarriċa taħseb li tkun lest? Meta titla żom, meta tkun talet. Del-kuta titla fil-weċ. Il-ma beħer ħalib u tqid. Melħ xejn mari.
Mel? من المبخر. Imma mila ħajja. Jiri jisajna l-mabaħar. U mux jisajna, kunna ftejt naħseb. Twadda għax masiri kajja tħalli fuq għadar ta' fi xibba. U tuf li zdidu l-mel u ma jieġiġ bħal il-mabaħar. Iskanta l-bambin kam l-ħala għaffarijiet. Billi tagħmel il-mel ma jieġiġ bħal il-mabaħar. U l-mabaħar tażluħ minn fejn ġibu per eżempju tipprovaw sibu post kemm jista' jkun nadif. Għanna għanna ġibruħ minn-Buzzabuġa, ma kena wieħed insomma mħabla jittin joħdu kunti taħxina għal-kum tal-ħuta xaqali bżajr kunda naqbar minn dak kultan u kien ikollu fregatini ma rġibuli minn nofs. Għax ma l-ħajt dajjem nansaffiħ ġiveri kontu kollu ma kien ikollu fregatini kien jisu white kien kollu kallu l-ħannu ta' xol. Għad kien tinħalilu l-ġarra, mura l-ħalib, jenu għadda jasiman mlija. Ġifiri għara kem xogħol, ma jrid taħleb il-nar, xek biex. Murru binajsa, kunna l-ħalib. Tġib l-ilma, tġib il-ħalib. Murru binajsa, bar xita xemx. Kam kunna skambatarina madu. Taħdem fil-għaxija biex kollok l-irkotta l-estar fil-ħodu, tbakkar kmini biex tmur ta' slima, bil-karettu. Bakkar tmur ta' slima, murrux mux kullħat tmur ta' slima, ta' slima kienu mħofna ħarkilku, mużi ħarkilku kollu kim bil-arkotta. Kinta għada jemma